Il-ġimgħa filgħodu fil-bajja ta' Għajn Tuffiħa ntelqu 3 tifkieren tal-baħar wara li dawn għamlu żmien jieħdu kura minn Nature Trust. Fuq il-bajja ramlija nġabru bosta nies, fosthom anke l-kantant Tajra Losko. Dawn it-3 tifkieren ġew salvati mill-Libra Maltin wara li sabu ruħhom f'diffikultà. Fost l-oħrajn il-fekruna ta' 4 snin instabet b'diversi snarar mqabdin magħha u fekruna oħra ta' 25 sena ġiet salvata mill-Forzi Armati u nstab li din kellha infezzjoni minħabba l-plastik. It-tielet fekruna msemmija Benjamina ġiet salvata kif din kienet imkebba minn ġbiek tas-sajt u din ġiet imsemmija għal volunteer ta' Nature Trust li salvaħħa bl-isem ta' Benjamin Grek. Dan l-istazzjon tkellem ma' dan il-volunteer li spjega kif hu u oħrajn ħadu l-fekruna minn Għawda Malta sabiex din tiġi operata. Kienet kas ta' emerġenza serja u kellna nibqgħu sejrin fuq il-vapur dirett bija għal-vet tagħna Dr. Gruppet fejn opera u ħabba il-talent immens tiegħu salva u din hawnhekk illum biex nitilquha. Intant volunteer oħra li kellha x'taqsam mar-riabilitazzjoni tal-fkieren qasmet il-ferħ tagħha li dawn il-ħlejqiet issa se jgħixu fl-ambjent proprju tagħhom. It's a very beautiful feeling. It's very gratifying to see that our hard work brings these good results because that's the ultimate aim. I mean, obviously we get attached to these turtles, but the best thing is when they don't have to spend a lot of time in this artificial environment and when they can just go to the sea and be free again. Min-naħa tiegħu il-President ta' Nature Trust qal li huma bejn 30 u 50 fekruna kull sena li jiġu salvati mill-Libra Maltin. Huwa saħaq ma' dan l-istazzjon kif l-organizzazzjoni se tkun qed tkabbar il-ħidma tagħha permezz ta' faċilità ġdida mis-sena d-dieħla. Bħala ilna nsalvaw l-annimali mill-bidu tal-sena 2000, fil-fatt proġett li kellna ilu dejjem f'moħħna l-20 sena u issa sar realtà kien bil-fondi tal-Unjoni Ewropea tal-ERDF fej Xroplaġin ħankomplu nirristawraw il-bini li għandna hemmhekk fil-park ta' Xroplaġin u da ħajsir sptar tal-annimali.